Għamlulna ġieħ sensiela ta' kotba li tfakkarat ta' personaġġi żwieten li tul ħajjithom kellhom impatt kemm fuq il-komunità tagħhom kif ukoll fuq pajjiżna. Bilan li dawn il-kotba jaslu għand kemm jista' jkun nies, Ruben Abela, President ta' Wirt iż-Żejtun, l-għaqda li se tippubblika l-kotba fisrinna kif il-kopji tal-kotba ppubblikati ser jitqasmu b'xejn fid-djar taż-Żejtun. Jagħti bidu għal sensiela ta' pubblikazzjonijiet li Wirt iż-Żejtun qed tippjana matul is-snin li ġejjin sabiex inwasslu tarif dwar personaġġi li kienu jgħixu ż-Żejtun fil-passat u matul ħajjithom wettqu proġetti jew wettqu permezz ta' ħidmithom kienu taġi tas-soċjetà ta' madwarhom. L-ewwel ktieb ippubblikat jitkellem dwar il-perit Michele Kakija li għex bejn is-seklu 18 u 17 u li kien wieħed mit-12 perit li kellu l-Ordni ta' San Ġwan. Kakija kien ukoll wieħed mill-persuni kruċjali fl-irvellijiet kontra l-Franċiżi, kif jgħid wieħed mis-sitt awturi ta' dan il-ktieb Liam Gowci. Triod kbir li fil-moment li Malta kellha bżonnu u wera lubija kbira fej organizza lil Malta kontra l-Franċiżi fejn irrappreżenta l-Żejtun fl-ewwel ejja ngħidu hekk Parlament Malti fejn kien qiegħed imexxi t-truppi, kien qiegħed jiddiżinja l-batteriji li kienu qegħdin jisparaw fuq il-Franċiżi u fuq il-Maltin li kienu mal-Franċiżi għax dik kienet gwerra ċivili. Għat-tnedija ta' dan il-ktieb kien hemm preżenti l-Ministru Elena Dalli li saħqet dwar l-importanza li l-istorja ta' pajjiżna u kif ukoll il-ħajja ta' personalitajiet Maltin jinkitbu sabiex ma jintesewx u biex il-ġenerazzjonijiet futuri jkollhom punt ta' referenza.